Dan huwa l-aktar gvern kompetenti u ekonomikament u soċjalment ġust li qatt ra pajjiżna. Għalu dan il-Ministri Chris Cardona u Michael Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet l-għada tar-rapport ta' Standard & Poor's li konferma rating ekonomiku ta' A- għal Malta u fid-dawn tas-surplus li kiseb pajjiżna wara 35 sena. Il-Ministru Chris Cardona ddeskriva dan il-moment bħala wieħed ta' gburija nazzjonali illi ma jistax jittieħed b'mod leġġer meta wieħed iqis li l-Gvern telaq minn sitwazzjoni ta' excessive deficit procedure fil-Unjoni Ewropea riedet li l-Gvern Malti inaqqas 40 miljun euro mill-budget, fondi li kienu se jitneħħew mis-saħħa u l-edukazzjoni. Il-kontrarju eżatt tal-li jagħmel dan il-Gvern fisser il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Dan huwa l-miraklu ta' dan il-Gvern u ta' dan il-pajjiż. Fejn inti fil-waqt li għandna surplus, fil-waqt li d-dejn tal-pajjiż nieżel, ħadna diversi inizjattivi soċjali ġewwa pajjiżna u anka daħħalna riformi illi bdejna proċess, ħankomplu għaddejn il-proċess għal ġid tal-poplu Malti u Awġi. Id-differenza hija din. Aħna qegħdin naraw il-problemi ta' pajjiżna qegħdin nindirizzawhom grazzi għall-ekonomija b'saħħitha għad hemm ħafna xi jsir issa nkomplu nagħmluh. Farrugia qal li l-fatt li l-Gvern daħħal aktar milli nefaq mhijiex statistika, imma hija differenza fil-ħajja tan-nies huwa riżultat li jfisser inqas pressjoni biex jiżdiedu t-taxxi u biex ma jsirux miżuri soċjali. Min-naħa l-oħra Chris Cardona fakkar kif għandna kap tal-oppożizzjoni merreq fin-negattività u li qed jgħid il-ħmerijiet. Jekk wieħed jara x'qal Simon Busuttil għal rigward dak li jgħidulu bħala capital expenditure, din hija ħrafa kbira għaliex kull min jifhem fl-ekonomija u fil-finanzi jaf li ħafna mill-ispiża kapitali ta' dan il-pajjiż ġejja minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Mhux talli hekk, talli aħna rajna kif bħala gvern nimmassimizzaw il-potenzjal ta' dan il-kapital u rajna li nonfquhom kollha b'mod illi nagħmlu ġieħ għal neċessitajiet li għandu bżonn il-pajjiż fil-ġurnata. Il-verità hi li l-kap tal-oppożizzjoni m'għandux idea, ikkonkluda Cardona.